Nilqakom għat-tieni parti tal-lezzjoni fiħlu rikom kif għandkom taplawdjaw id-dokumenti tagħkom u anki tikkummentaw. Nixtieq nfakkarkom li il-website tal-blogija digitalliteracymalta.wordpress.com fejn digital literacy għandkom l-L doppja. Kif titlu fil-site, tajb li tinnotaw li hawnhekk għandkom il plus u l-labes fejn fisser li hemmhekk tkunu tistgħu żżidu il-lesson plans tagħkom. Kif tikklikjawha, ħadd idher it-titlu, bħala titlu qiegħed nitlobkom biex tiktbu isimkom u kunjonkom għal raġunijiet ta' assessjar biex inkun nista' niddentifika l-lesson plan tagħkom ma' simkom. Dan il-każ jien nikteb Joe Borch li ta' parsi ħajtella l-lesson plan tiegħu. F'din il-parti tan-nofs tistgħu tiktbu fuq xi xinija l-lesson plan, l-oġġettiv li tixtiequ tilħqu, però ovvjament il-lesson plan suppost ħajkollha dawn l-affarijiet indikati wkoll. Ma l-lesson plan tridu wkoll ittellgħu il-ħames mit kelma f'dokument separat. Ġifieri intkom tridu ttellgħu wkoll l-għala għala l-lesson plan tagħkom tagħmel sens fil-kuntest li ktibtuha. Tista' tagħmluha ifhmuni, tista' tiktbuha wkoll bħala addendum mal-istess lesson plan u bekk ittellgħu dokument wieħed, ġifieri għandek irid itellha tnejn u tista' ttellgħu wieħed ukoll. F'dan il-każ partikolari tajjeb li tikbu xi ħaġa qasira din hi il-lesson plan tiegħi u tikbu dak li tridu u minn hawn quddiem ħantellgħu il-lesson plan tagħna. Hawnhekk għandna buttuna add media. Waħda mill-affarijiet li għandkom bħala add media hija id-dokumenti. Għana kif qed intaraw diġa għandi xi affarijiet li kont tellajt qabel biex dawn huma dokumenti kont tellajthom qabel. Jien naħfas fuq documents. Jekk ħantella wieħed ġdid naħfas add new. Jekk irid ntella xi dokument li kont diġa tellajtu qabel kemm niklikja hawnhekk. Ma għal fini ta' din il-lezzjoni ħannurikom kif għandkom it-tellaw dokument ġdid, mela tagħmlu add new. Ħajdilkom jew jisaqsikom fejn minn fejn tridu it-tellaw dan id-dokument. F'dan il-każ tridu tfittxu id-dokument tagħkom, jew ħantella l-ewwel wieħed kwalunkwe mhix il-lesson plan, imma ġifieri jiena hawnhekk qed intella dokument basti jkun Word document. Jew PDF, tagħmlu open u wara ftit tal-ħin dan il-Word document kif qed intaraw ikun tela hawnhekk. Once li jkun tela tagħmlu insert, tikklikjaw insert, biex bekk hawnhekk ikolkom il-lesson plan tagħkom flimkien ma dak li jagħtilkom il-ħames mit kelma madwar 500 kelma fuq ir-raxinal. Tajb li wieħed jispjega naqra fuq din il-lesson plan xi ħaġa li diġà spjegajta fil-screencast ta' qabel. Il-lesson plan għandha tkun b'oġġettivi li ssibuhom direttament mis-sillabi tagħkom, jiġifieri m'aħniex nitolbukom tivvintaw xejn ġdid. Prattikament kważi għal minn għandu lesson plan l-esta tista tużaw l-istess lesson plan, ovvjament tridu timmodifikawha biex indkok iddaħlu wkoll l-użu tat-tablet. Xi ħaġa li kont weġib fil-screencast ta' qabel kienet il-biċċa tax-xogħol kif u meta tintuża din it-tablet, jekk m'għandix tintuża f'lezzjoni sħiħa jew parti minnha, jiena qiegħed ngħidilkom li din il-lesson plan għandha tkun ġifieri kif tridu intuhom, ġifieri lesson plan
lesson plans fejn jitrutteb li tqal lezzjoni sħaħ. Għan jistgħu jsiru lesson plans fejn il-tablets jintużaw f'momenti opportuni hemm ukoll, ġifieri din inħallija f'idejkom, ġifieri jekk inti taħseb li għal xi mod ħin partikolari għandu jintuża t-tablet biex tagħti valur miżjud lil dik il-lezzjoni fejn qabel ma stajx tagħmelha għax ma kellekx it-tablet u issa tixtieq tagħmelha, din hija l-opportunità biex turi. Importanti ma nużawx it-tablet biex ngħidu użajna t-tablet għaliex jekk jiena l-argument qed nitkellem fuq il-qari u għandi ktieb u qed nuża t-tablet biex naqra, f'dik il-lezzjoni jien miet nuża xejn addizzjonali fejn it-tfal qegħdin jgħidu x'tgħallem iktar hawnhekk. Ma fejn qegħdin ngħidu li t-tablet użajniha biex irriċerkajna xi ħaġa fuq ktieb partikolari li qrajna, mbagħad minn dik ir-riċerka ħadna xi ritratt u ħloqna ktieb ġdid xi fotografija tfal ħadu bit-tablet u kitba li huma stess ħolqu kreaw. Allura hemmhekk it-tablet ta' xi ħaġa valur miżjud fuq dak il-qari li s-soltu jagħmlu. Mela hawnhekk biex nikkonkludi hawnhekk għandi l-lesson plan nippubblika biex malli nippubblika din ħadd idher fuq il-website ġifieri il-blog. U hawnhekk telatli Joe Borch itella il-littra tiegħu, il-lesson plan tiegħu. Issa, kif qed ilkom ukoll parti mix-xogħol tal-assessment huwa li jirrikjedi li intkom taqraw il-lesson plan tagħha tiegħu, mhux sempliċement biex taqraw, ma huwa importanti li titgħallmu minn fuq il-lesson plan tagħha tiegħu u huwa importanti wkoll li nitgħallmu minn għandhom minn sħabkom u fl-istess kien nagħtu l-ideat għaliex il-lesson plan trid tinbena bejnietkom, ġifieri lesson plan li għalik hija tajba ħadd ieħor jista' itejjibilek aħjar bl-idejat iktar ma jkollna idejat iktar lesson plans jitjibu. U importanti l-kelma kif diġà spjegajt fil-screencast ta' qabel huwa kritika kostruttiva, mhux kritika distruttiva, ġifieri sempliċement jiena post jgħid biex jiena ingerger. Tajjeb, ġifieri il-kliem ingergru kulħadd jaf igerger, ma li tagħti kritika u tgħid għaliex huwa importanti. Jiġifieri fil-kummenti tagħna irid noqogħdu attenti li nirrispettaw l-opinjoni ta' ħadd ieħor, ma fl-istess ħin ngħidu li hu tajjeb li x-xogħol ta' ħadd ieħor u fl-istess ħin tgħidu fl-opinjoni tiegħi jiena nbiddel minn din il-parti għaliex it-tfal naħseb li jieħdu ħafna aħjar. Però dik hija opinjoni tiegħi. Ġifieri minn tax tgħidu din hija ħażina u tistgħu tarmuha, dik hija xi ħaġa ħażina. Ġifieri huwa importanti l-mod kif nitkellmu. Ġifieri f'dan il-każ meta tkunu tridu tikkummentaw fuq ħadd ieħor hawn isfel ikun hawn leave a reply, ġifieri jekk Joe Borch kiteb din il-lesson plan u l-lesson plan rajta, jiena rrid inħalli risposta. Rrid inħalli risposta, ovvjament, l-aħjar ħaġa huwa li tikteb ismek, jifieri. Naf Jack Kutajjer. U importanti tikteb ismek ukoll għaliex iħbart ukoll mill-assessjar, jifieri jekk jiena ma narax ismek f'dik il-parti tal-assessjar, allura jiena ma nkunx nista' naddik totalment dan il-kors. Ma Jack Kutajjer ħajkteb iva din il-azzjoni i tajba ħafna u fija idejat ċari inħoss li kieku it-tablet tinata u tintuża biex it-tfal jaddu iktar momenti ikollhom
xi ħaġa iżjed mis-soltu. Għax bekk qegħdin iħabtu l-idejat ta' xulxin. Ovvjament din hija xi ħaġa li vintajt issa m'imok imma kif qegħdin taraw Jack li jagħmel huwa jikkummenta li l-lezzjoni hija tajba, it-jajt xfija tajjeb u qiegħed jibni fuq il-pożittiv, jiġifieri l-fatt li hija tajba, li bil-pjan kien jidher fiċ-ċar li kien fih fejn it-tfal kien qegħdin jagħmlu kummenti, hawnhekk Jack kull tajjeb qed jgħid aħjar it-tfal inħalluhilhom il-tebbi f'tikta biex jgħaddu iktar kummenti għaliex ikkunu tħabtu l-idea ta' xulxin, firri li nibnu fuq it-tajjeb li hemm. Ovvjament tagħmlu post comment. Tinsawx li tridu tagħmlu żewġ kummenti fuq żewġ lesson plans differenti biex jiġi validat l-assessment tagħkom. Mela għandkom bħall-assessment irid ikolkom kif dejjem għedtilkom il-lesson plan dak il-raċjonal ta' 500 kelma għalfejn l-lesson plan tagħkom taħsbu li ħadd ittrasforma lezzjoni. Tridu taddu wkoll iż-żewġ kummenti tapplawdjaw ukoll il-lezzjoni li hija parti awtomatiku u tgħidu żewġ kummenti kostruttivi. Grazzi.